Persuni li huma intolleranti għall-lactose ta' spiss ikunu kostretti jiċċaħdu minn numru ta' prodotti, partikolarment dawk li jinvolvu il-ħalib. Dan sakemm fuq l-iskaffa tal-post minn fejn jagħmlu x-xirja ma jkunx hemm varjetà li tuħsib il-ħtiġijiet tagħhom. Bilan li din il-varjetà tikber f'pajjiżna wkoll, il-kumpanija benna nehdiet prodotti ġodda. Susan Piscopo mill-Fakultà tal-Edukazzjoni fil-qasam tas-saħħa tkellmet dwar l-importanza ta' dawn il-prodotti minħabba li l-kundizzjoni tal-lactose taffettwa persuni ta' kull età. Iżda xi tfisser li ma tkunx tittollera il-lactose? Issa dana meta aħna nieħdu ħalib jew prodotti tal-ħalib rid jissajjar fil-sistema diġestiva tagħna. Biex jissajjar għandna bżonn xi ħaġa jgħidula lactase, enzyme lactase, li dan hemm ċerta nies li ma jkollhomx minnha jew ikollhom ftit wisq. Alla xiġri meta jieħdu ħalib jew prodotti tal-ħalib jibda jkollhom bħal forsi tardir jew anke jsur dak li bl-Ingliż ngħidulu bloating, nefħa fiż-żaq, anke diarrea, gas, u hija kondizzjoni ma tantx hija sabiħa. Malta Dairy Products ħabret firxa ta' prodotti għal persuni li għandhom intolleranza għal lactose. Il-ħalib mingħajr lactose li huwa 100% ħalib frisk u l-yogurts b'tomijiet differenti bħal frawli, vanilla u naturali se jkunu fis-suq minn nhar l-Erbgħa. Issa għandna dawn il-prodotti li mela inti dak il-lactase li hemm nieqes fil-ġisem issa ġie miżjud dirett mal-prodott, allura il-prodott ħajkun minnu nnifsu ġiġa sajjar it-sokkor tal-ħalib mela inti meta tixrob il-prodott li issa qed ngħidulu lactose free, inti hemmhekk mista jkollok dawn il-konsekwenzi. Il-Chief Officer tal-kumpanija Malta Dairy Products, Martin Grek, għall-kumpanija nehdiet dawn il-prodotti felu it-30 sena tagħha. Dawn il-persuni jistgħu għal darba oħra jibbenefikaw mill-benefiċċji kollha u min-nutrijenti kollha li fih il-ħalib frisk. M'għandhomx għalfejn jibqgħu ma jaħdux il-ħalib frisk. Is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja Sajt u Drittijiet tal-Annimali Prodotti Għall-Persuni faħħar din l-inizjattiva tkellem dwar l-importanza li nixtru ħalib ta' Malta mhux biss għax huwa bi prezz tajjeb iżda wkoll għax huwa ħalib frisk.